Elix Perici Kalaxxone ippreżenta l-espressjoni ta' interess għal karga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista li chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech. Il-perjodu ta' espressjoni ta' interess għal Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista beda s-sibt li għadda, hekk kif laqa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit b'mod unanimu ġew maqbula regolamenti li se jwasslu għall elezzjoni ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista kif stabbilit mill-Istatut tal-Partit, elezzjoni li mistennija ssir 50 ġimgħa oħra. Issa l-istadju li jmiss huwa li l-Kummissjoni kandidati tibda minnu fih il-proċess ta' due diligence biex la darba Elix Perici Kalaxxone jgħaddi minn dan il-proċess jippreżenta n-nomina uffiċjali tiegħu għal din il-kariga. Wara dan il-proċess imbagħad titħabbar id-data ta' meta se ssir il-votazzjoni fost il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fejn il-kandidat ikun irid jikseb aktar minn 50% tal-voti midfuqa, kif spjega f'aktar dettall iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech. Nantiċipa li dal-proċess b'nomina waħda jista' jitħaffef ftit iktar. Wara li l-Kummissjoni Kandidati tagħlaq il-proċess tagħha, jien naturalment nibda niltaqa' mal-Kummissjoni Elettorali sabiex nifissaw id-data għal l-elezzjoni ta' Viċi Kap. L-elezzjoni tal-Viċi Kap tkun quddiem il-Kunsill Ġenerali u allura hemmhekk irid tiġib 50% u vot sabiex jiġi elett il-kandidat Elix Perici Kalaxxone. L-istadju ta' dikjarazzjoni ta' interess ingħala s-sibt f'nofsinhar. L-għeluq ta' din il-fażi tfisser ukoll it-tmiem tat-terminu tal-Viċi Kapijiet David Agius u Robert Arrigo. Il-ġimgħa filgħaxija David Agius ħabbar li mhux se jikkontesta għal Viċi Kap sabiex jiffoka fuq il-ħidma parlamentari u r-rwol tiegħu bħala Deputy Speaker. Dan ħabbru f'intervent li jagħmel waqt il-programm NetLife. L-istess għamel Robert Arrigo ftit tal-ġimgħatilu meta kien ħabbar li mhux se joħroġ għal din il-kariga. Biż-żewġ deputati jibqgħu impenjati bil-ħidma tagħhom fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista.